Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà ma jridx li l-investigazzjoni dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia tingħalaq u wara 2 snin u nofs issa l-Kummissarju tal-Pulizija talab li jingħata kopja tax-xhieda. L-Avukat Anna Mallija li qed tidher għal Jorgen Fenech qalet dan fil-prima awla tal-Qorti Ċivili f'kawża għad-danni li qed issir mill-familjari ta' Caruana Galizia. Il-kawża qed issir kontra Jorgen Fenech, Melvin Theuma li kien il-middleman fid-delitt u ngħata l-proklama, kontra Vince Muscat li ammetta l-involviment tiegħu fil-qtil, kif ukoll l-aħwa George u Alfred De Giorgio li ammettew f'ġuri li wettqu l-qtil, iżda li issa qed jikkontestaw d-dikjarazzjoni tagħhom. Il-kawża hi wkoll kontra Roberta Ġus tal-Maksar u Jamie Vella li huma akkużati li pprovdew il-bomba lil qatila tal-ġurnalista. Fil-qorti l-Avukat Anna Mallija qalet għal darbtejn li l-Kummissarju tal-Pulizija qed isib kull skuża immaġinabbli biex il-każ ma jingħalaqx għaliex hu għandu l-informazzjoni kollha. Quddiem l-imħallef N. Felice xed Vince Muscat illi wieġeb qatt ta' mistoqsijiet li sarulu mill-Avukat Anna Mallija. Wara kellu jixxed Melvin Theuma iżda l-avukat tiegħu Kathleen Kalleja Grima talbet lil qorti biex tinvoka dritt tas-silenzju peress li hemm appell kontra l-Kummissarju tal-Pulizija fuq sfida li saret kontrih fejn il-klijent tagħha qed jiġi mixli li xed fals fil-proċeduri. Dan il-każ issa se jkompli fit-18 ta' Mejju li ġej fid-9:09 ta' filgħodu. Il-qorti ta' Għawdex ma sabiċ ħati lil raġel ta' 33 sena li f'Lulju tas-sena li għaddiet għeddet lil martu u li weġġa gravi lil qarib tagħha f'inċident li seħħ fil-Munxar u ġie liberat fuq nuqqas ta' provi peress li x-xhieda prinċipali inkluż martu għażlu biex ma jiġdux. Il-Maġistrat Simon Grek qalet li fid-dawl tal-fatt li kemm martu u lanqas qrabata ma xedu fil-konfront tal-akkużat, il-qorti spiċċat sajma mill-provi dwar dan l-allegat inċident għax ix-xhieda li tresqu kienu biss uffiċjali tal-Pulizija u tobba li kienu ħarġu ċertifikati mediċi għal uħud mill-akkużi. Carlos Paċ mill-Marsa u Daniel Vella miż-Żejtun, it-tnejn ta' 21 sena, ammettew li kienu involuti f'serqa ta' sigaretti u diversi oġġetti oħra minn maħżen fl-Imrieħel. Dan il-maħżen kien fil-mira ta' sir għal 3 darbiet f'perjodu ta' 3 xhur. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit ikkundannat lil Paċ għal 2 snin ħabs sospiżi għal 4 snin u lil Vella għal sena ħabs sospiżi għal 3 snin u ma tpoġġew ukoll taħt ordni ta' supervizjoni. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Joseph Merċiqa, Kristina Delija u Ritien Gawċi. L-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb mexxew id-difiża.